Ullum għal din l-intervista nilqgħu magħna lil Aaron Busuttil, plejer ieħor tal-snooker li bħalissa jinsab fir-ranking numru 3 tal-MBSA u naħseb għandu ħafna xi jirrakkonta għandna wkoll dwar il-suċċessi li huwa qiegħed jikseb u daw snin kollha li ilu jagħmel l-snooker. Aaron, naf illilek mhux ħażin issa tilab u naħseb Hawn dawk il-kollha li qegħdin iseguna żgur li jixtiequ jkunu jafu aktar kif kont dejt, meta kont dejt u għalfej kont tażilt li tibda l-snooker. Jien nilgħab xi 15-il sena, però qbadt stikka bidi l-ewwel darba naħseb kelli xi 13 għad. Però qabel ma kellniex il-faċilitajiet ovvjament li għandna llum kienu fil-każini u kien hemm daqsxejn diffiċli, però bdejtu bis-serjetà qisu minn dwar kelli 15-16 li niftakar xtrajt stikka u bdejt itriqisni neħdu daqsxejn bis-serjetà l-logħba tal-snooker. Mis-siri kien jilab, kont imur insegwi ħillob. Niftakar dak iż-żmien anke sempliċement naraħ jilab kien jaqbad nitferfir u ġedemet qisni qed nilab jiena ġifieri naħseb illi turi n-namra l-logħba minn kmieni naħseb. Imma ovvjament kont inni minn qabel interessat fil-logħba, imma ma kellix dik dak iċ-ċans biex nintrenjaw Qabel kienu daqsxejn differenti l-affarijiet. Il-logħba tal-snooker imxiet mill-klabs għall-akkademja, il-post fejn illum qed ninsabu bħalissa malli wieħed jidħol hawn jista' jara l-professjonalità wkoll li hawn fosthom imwejjed ukoll tal-ogħla livell. Rajtxi kambjament fil-livell anke tal-snooker li kien jintlab fil-klabs u dak li llum il-ġurnata jintlab hawn ġew? Fil-fatt dik li kont nirreferi għaliha illi qabel kienu differenti minħabba li qabel sier fi klabb tal-qabel snooker ma qiegħed ġo klabb. Jiġifieri għandek bar fil-viċin, għandek ovvjament m'intix sejra l-snooker hemm daqsxejn ta' tkun għadek żgħar daqsxejn ta' tfixkil. Hawnhekk isek anki speċjalment tkun għadek żgħar ġej tilab l-snooker anki llum il-ġurnata nħossni ġej tilab l-snooker titrenja. Jekk għandek tliet sija training, ħadd snooker training isek mort xi ħaġa part-time inħossa jien għalkemm ovvjament ma naqalox flus minn ma nagħmilha bħala xi b'ambizzjoni kbira. Sfortunatament is-sena li għaddiet minħabba l-pandemija li feġġet il-kampjonat kellu jiġi null. Bħalissa l-kampjonat Premier riesaq lejn l-aħħar tiegħu u interbaħt il-grupp tiegħek fil-fatt kif jgħidu with Flying Colors għaliex irbaħtu mingħajr problemi. U sussegwimentament kwalifikajt ukoll għall-kwarti finali. Kemm int pożittiv li tista' tirbaħ il-kampjonat Premier u ssir iċ-champion ta' Malta din is-sena? Pożittiv dejjem nemmen li kull sena kont pożittiv, però ovvjament din hija t-tielet sena l-akkademja. Id-differenza li tagħmel jekk inti qed titreni u qed tilab ċertu standard peress nara fuq imwejjed ta' ċertu klassi. Dejjem l-istess kundizzjonijiet, inti se tkun taf iktar f'liema pożizzjoni qiegħed għall-logħob. Ġifieri jekk inti qed tilab ċertu livell kif anke r-riżultati juru, jekk qed tilab ċertu livell inti meta ħadd tiġi fil-competition. Id-differenza li qed tilab competition imma inti m'għandekx ġifieri biżgħaġġ fik illi bħal meta qed tilab fi klabs differenti. Jiddependi kif ħassib il-kondizzjoni, il-mejda, eċċetera. Ġifieri jiena minn duqgħet nagħlaq hawnhekk qed inħossni l-istandard tiegħi għollejtu, nħossni li qed inkun iktar konsistenti, ikollu ktar ġifieri inkonsistenza wkoll. Imma inħossni promising iktar li bħala pożittività dejjem hemm int, imma ovvjament nemmen li nista' nirbaħ il-champion ta' Malta bħalma kelli chances qabel. Ovvjament dan kull logħba tkun differenti u kull sena differenti u jiddependi It has to be your year, minħabba li ovvjament aħna qegħdin speċjalment it-top 4 players illi nistgħu nilfu ma' xulxin jiġifieri. Imma bħala konsistenza ninsab sodisfatt anke bħala livell inħossni li dejjem qiegħed jirnexxiel intejbu. Aaron, erbaħ diversi unuri, ranking events, irbaħt il-Malta Open f'Jannar tal-2017, però mbagħad kellek ukoll tliet darbiet illi tlajt fil-finali fil-kampjonat Premier fl-2016, fl-2018 u fl-2019. U għalkemm fil-fatt huwa onur li tasal fil-finali, sfortunatament spiċċajt runner-up fiż-żewġ okkażjonijiet kemm kontra Brian Cini kif ukoll kontra Duncan Bezzina. Kemm kien ta' diżappunt għalik u xi motivak biex tkompli u tibqa' ttejjeb il-livell tiegħek? Lokalment naħseb li ktar tleġran diżappuntanti li jista' jkollok. Kelli tlef iċ-champion ta' Malta, speċjalment waħda partikolari, kont decider u qiegħed xi 50 punt minn fuq fil-fatt ma' Brian Cini kien, għax it-tnejn l-oħra kienu madan kien Bezzina tliftom 6-4. Però bħala motivazzjoni nħares li għallum, illi jiena nħares lura
dak iż-żmien inħossni li kont xi daqsxejn il-livell inqas milli nilhom ġifi bħala motivazzjoni. Kuntent li rnexxilna nasa tliet darbiet final għax orrajt jaf tissera ma rnexxilix, jaf s-noħra ma rnexxilix, però xorta nħoss li l-livell li għandillum anke aħjar minn ta' sena ilu. Ġifier minħabba grazzi għall-Akkademja u l-kondizzjonijiet u training ovvjament kbiru. X'inhu ma l-ambizzjonijiet fil-logħba tal-snooker għall-futur? Kif tkellim diġà, peress li dal-aħħar sena jgħat naħseb trenjajt, jgħat ninsab it-trenjat li niddubi ta' konċi darba trenjat daqshekk, ambizzjonijiet tiegħek issaqsini ngħidlek nixtieq xi darba fil-karriera tiegħi nara fuq livell professjonali. Nixtieq mmur il-Q School dis-sena biex nara fejn nista' wassal, però fuq livell internazzjonali minħares lejn il-passat tiegħi għadni ma qatt ma vviċinajt kemm xtaqt jew forsi bħal nħossni li underachieved għadni barra jiena u Malta ovvjament għandha ħafna onuri. Però l-ambizzjoni tiegħi hija dik li naħdem għaliha biex jiena speċjalment meta nsifru nagħmel dak illi sissa għadni maqrobx biżejjed biex nagħmel. Aaron, li kieku kellek tażel ikona tal-logħba tal-snooker mix-xena internazzjonali il-min tażel u li kieku kellek issemmi plejer Malti eskludi lilek innifsek li taħseb li kapaċi jagħmel great fix-xena internazzjonali, min ikun? Bħala jkunu jien m'iniex wieħed li għandi xi plejer partikolari x'jekk ngħidlek wieħed inkont nikdeb għandi erba' ġifier New Sullivan, John Higgins, Judd Trump, Kyrie Wilson huma l-iktar plejers li jiena u Ronnie Roberts inġas dielu ġifieri, dak huma plejers li jiena ma nimmissjhom qatt, ġifier diffiċli minħabba li nammirhom wisq. Issa bħala fuq mod lokali bħala livell hawn għoli ħafna ġifieri, però jkelli nħares lejn xi ħadd li l-iktar wieħed li għandu d-desire ovvjament barra jiena u barajn ċini li nitkellem mal-oħrajn u hekk ma narax illi għandhom dik ix-xewqa daqs barajn ċini li jixtieq jilha fuq livell professjonali. L-appell tiegħek għal kull min qiegħed isegwina u jixtieq li jibda jilab din id-disċiplina tal-snooker. L-appell tiegħi kif qed taraw l-Akkademja dak meta jiena kont żgħir ma kellix din il-fortuna li jkolli l-Akkademja li nista' tiġi titrenja tkun għadek żgħir niftakar il-każina meta kienu jħalluni l-ġenituri tiegħi minħabba ovvjament li huwa każina hawnhekk kun żgħir il-ġenituri li ma ħafna fizzijiet għaw ħafna tfixkil ġifieri fil-verità minn ikun għadu żgħir għaġi l-ġenituri tagħhom speċjalment biex ikunu jistgħu ħarġuhom huwa sport sabiħ, huwa sport li jekk tirnexxi fih waslek toroq twal. Ġifieri bażikament bħala sports naħseb illi apparti ġabra, naħseb illi huwa sports ta' intelligenza li immatura lil żgħażagħ iktar kien jien jiena nemmen. U finalment niġu fit-tmiem intervista oħra ferm interessanti. Jiena nawgura lil Aaron Busuttil ukoll li ngħaqad mal-plejers kollha tal-snooker nawgura l kull suċċess f'din il-logħba.